L-għonet nikkorreġi d-domanda tiegħek it is not an abortion bill. Huwa abbozz dwar emenda għal kodiċi kriminali tagħna, emenda waħda biss, li se tkun qed tapplika f'każi limitati ħafna. Jiġifieri jalla ma jkun hemm ebda applikazzjoni ta' din l-emenda matul is-sena. Imma jekk se jkun hemm il-ħtieġa ta' din l-emenda se tkun f'każi limitatissimi. U dawk il-każi limitatissimi jitkellmu dwar meta ħajjet il-mara tkun f'periklu gravi u dwar meta saħħitha tkun f'periklu gravi. U iktar importanti forsi minn hekk meta it-tqala ma tkunx vijabbli. Jiġifieri meta għandek sitwazzjoni fejn il-fetu huwa vijabbli hemmhekk irid jitwellet. Bħalissa ninsabu għaddejjin f'proċess ta' aktar diskussjonijiet ma' kull min għajjem concerns li kienu ġenwini, fost oħrajn kien hemm concern dwar jekk l-intenzjoni tal-ġenwina tal-gvern kif kontenuta fl-emend oriġinali li ġiet li sar vot dwarha fit-tieni stadju fil-Parlament kienieċ setax tiġi abbużata minn m'għandux l-istess intenzjoni ġenwini u allura qegħdin niddiskutu ma' dak il-persuni biex fl-emenda l-emenda li issa se nkunu qegħdin inresqu quddiem il-Kumitat Parlamentari nilqgħu għal dak il-potenzjal tal-abbuż. Il-tieni concern li tresqet kienet jiġri meta għandek tqala li hija vijabbli u dik se nkunu wkoll qegħdin ninkorporaw dik il-concern ġewwa l-emenda li se nresqu għall-emenda biex nagħmluha ċara daqs il-kristall li meta inti għandek tqala li hija vijabbli allura l-ispeċjalisti tagħna jridu jweldu. Dan mhux xi proċess li huwa ġirja kontra l-ħin. Imma l-importanti huwa li dak il-concerns ġenwini li tresqu mis-soċjetà ċivili b'mod ġenerali mill-esperti mediċi minn setturi oħrajn kemm jista' jkun ninkorporawhom fil-bidliet li se jkunu qegħdin isiru għall-emenda fil-waqt imma illi iż-żewġ prinċipji li jitkellmu dwar il-ħarsin tal-mara meta tqala tkun qiegħed tpoġġi ħajjitha f'periklu jew meta tqala tkun qiegħda tpoġġi ħajjitha ikun hemm sogru ġifieri għal saħħitha u jkun wieħed ta' periklu gravi hemmhekk dak iż-żewġ prinċipji se jibqgħu jiġu rispettati. Yes, but will we ever see the exact wording of this? Naturalment għaliex meta aħna se nkunu għalaqna dal-proċess ta' konsultazzjoni li qegħdin nagħmlu issa, l-emenda li se tkun tiġi wasalna fl-istadju konklusiv, imma hemm aktar diskussjonijiet li għadhom għaddejjin, l-emenda naturalment tiġi intavolata quddiem il-Parlament fl-istadju ta' kumitat issa tiġi diskussa wkoll. Fi-stadju ta' kumitat imbagħad eventwalment ngħaddu għal vot finali dwarha. Mela qed ħankompli nkistaqsik fuq l-emenda tal-abort. X'tibdil eżatt ma jkun hemm fil-wording tal-emenda tal-abort? Dak se tkun tafu meta nagħlqu dak ħansaqsik mistoqsija. Ftit tal-jemilu Chris Fern ħabba li ħajkun hemm emenda għaw tibdil fil-wording. Iġvinti bħala Prim Ministru, tista' tgħidli x'ħajkun da tibdil fil-wording? Għadni kif weġibt il-kollega tiegħek il-liva se jkun hemm tibdil se jkun hemm emenda l-emenda propju huwa minn hawn id-dinja kieku ma hemmx tibdil fil-wording mhux se jkun hemm emenda l-emenda. Dak tkun taf se jkun meta nagħlqu il-proċess ta' konsultazzjoni wiesa li qegħdin nagħmlu bħalissa biex nilqgħu għal concerns ta' dak il-persuna għal concerns ta' dak li huma ġenwini u mhux għal concerns iżda ta' dawk li minn dan l-episodju qed jippruvaw joħolqu kapital politiku huwa inkredibbli kif minn diskussjoni tant sensittiva fuq suġġetti li huwa tant importanti s-saħħa u l-ħarsin tal-mara ikollok Partit Nazzjonalista, partikolarment il-kap tal-Oppożizzjoni li jittrivjalizza dan is-suġġett u jipprova jużah u jipprova jużah biex isalva lilu nnifsu fis-siġġu tiegħu. Il-dak l-esperti illi tkellmu u resqu il-concern ġenwina tħassib ġenwin tagħhom smajna dak illi qalu fosthom ta' un eżempju biex nagħti eżempju minnhom li jista' jkollok inti illi fejn tidħol is-saħħa tal-mara jista' jkollok tabib illi individwalment jġebbet jew jipprova jabbuża mill-klawsola oriġinali li konna ressaqna l-approvazzjoni tal-Kamra u allura rajna illi fl-emenda li qegħdin niddiskutu bħalissa ejja noħolqu mekkaniżmu ta' salvagwardja addizzjonali biex ma jkollokx ċirkostanzi fejn jkollok xi ħadd mediku li waħdu unilateralment jieħu deċiżjonijiet li jistgħu jġebdu l-interpretazzjoni ta' dak illi konna. Konsultazzjoni mal Life Network Foundation. Għamilna konsultazzjoni ma' diversi persuni illi huma illi kellhom concerns ġenwini meta jala il-proċess ta' konsultazzjoni. Sessa l-proċess ta' konsultazzjoni għadu ippermettili. Għatlek il-proċess ta' konsultazzjoni għadu ma nalaqx, il-concerns iżda li tresqu kemm mill-entitajiet li semmejt inti kif ukoll minn oħrajn kollha ħadnihom in konsiderazzjoni dak kollu illi kellu jingħad ukoll ingħad pubblikament ukoll allura nafu preċiżament x'inhu dak li qed jagħti lokal tħassib ġenwin. Aħna wkoll
konna ċari illi b'ebda mod maħna nintroduċu l-abort din id-dispożizzjoni tantu hekk illi tantu hekk ippermetti li ftit. Tant kemm mhuwiex abort illi d-dispożizzjonijiet kollha fil-kodiċi kriminali li jitkellmu dwar illi l-abort f'pajjiżna huwa legali kienu hemmhekk, għadhom hemmhekk u se nħalluhom hemmhekk.